Mill-bidu tal-gwerra fl-Ukrajna, Malta diet madwar €1,700,000 f'assistenza ta' emerġenza lill-Ukrajna. Dan ħareġ waqt konferenza internazzjonali dwar ir-reżiljenza tal-poplu Ukren li saret fil-kapitali Franċiża Pariġi, u li fiha Malta kienet irrappreżentata permezz tal-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Borg. Fl-intervent tiegħu waqt din il-konferenza il-Ministru qal li minkejja r-riżorsi limitati li għandu pajjiżna u anke n-newtralità li hija parti integrali mill-Kostituzzjoni ta' pajjiżna, Malta rispondiet mod attiv lejn din it-teddida fuq l-Ukrajna. Din l-għajnuna kienet tinkludi assistenza bilaterali illi primarjament iffukat fuq tagħmir mediku u mediċina. Malta appoġġjat ukoll il-ħidma ta' organizzazzjoni volontarja fl-Ukrajna billi ffinanzjat l-akkwist ta' ġeneraturi skont it-talba tal-Gvern Ukren. Aħna kommettejna nkomplu nagħtu l-għajnuna tagħna kif diġà għamilna fondi ta' emerġenza kif għamilna fil-pakkett Ewropew u anke b'xiri ta' generators. Il-poplu Malti wawċi kien ġenerus ukoll bil-kontribuzzjonijiet varji tiegħu. Huwa jkundanna bil-qawwa l-erda sistematika min-naħa tal-Federazzjoni Russa fuq l-infrastruttura tal-Ukrajna u qal li azzjonijiet bħal dawn huma ksur serju tal-liġijiet umanitarji internazzjonali. Il-Ministru Ian Borg tenna l-appoġġ bla waqfien tal-Gvern Malti għall-isforzi ta' għajnuna internazzjonali fl-Ukrajna.